36 għaqda u soċjetà mużikali gawdew minn fond ta' għajnuna ta' 160,000 euro li kienu amministrati mill-Għaqda Nazzjonali Każini tal-Banda bl-għajnuna tal-Kunsill Malti għall-Arti. Dan wara li għal 5 darba il-Gvern kien ta' spalla għall-għaqdiet mużikali biex ikomplu jinvestu fis-soċjetajiet tagħhom fi żmien ta' inċertezza. Permezz dan l-investiment, diversi għaqdiet mużikali applikaw biex fost l-oħrajn isir restawr fis-sede tagħhom u jinxtara armar li jżejjen it-toroq fil-ġimgħa tal-festa. John Baptist Gauci, is-Segretarju Ġenerali tal-Għaqda Mużikali Imperial, spjega li b'dawn il-fondi seta' jsir aktar investiment fil-każin. Inkun nistgħu wkoll investu fil-riżors uman għax meta jkun qed jagħmlu x-xogħol mod volontarju dan dejjem qed jgħin. X-xogħol isir b'mod volontarju ma l-ispejjeż għal materja huma kbar, allura dawn il-fondi jgħinuna ħafna. Teresa Mikallef li hija s-Segretarju tal-Każin tal-Banda San Ġiljan sqaret li permezz dawn il-fondi il-Gvern qed jirrikonoxxi l-isfidi kbar li jkollhom il-każini. Aħna fi żmien tal-pandemija għamilna refurbishment, jiġifieri kull għajnuna kienet importanti ħafna. Ħassejna dan is-sosten anki f'dan żminijiet illi xorta b'xi mod jew ieħor ġew il-fondi biex nibqgħu għaddejjin. It-tnejn spjegaw li mingħajr fondi bħal dawn tkun diffiċli ħafna biex isir investiment fil-proprjetajiet rispettivi. Pejjeż li huma kurrenti bħal kontijiet tal-internet, kontijiet tat-telefon u affarijiet oħra relatati mal-xiri ta' materjal biex inkunu nistgħu niftħu l-każini tagħna bħal huma sanitizers u dan l-affarijiet setgħu jkunu possibbli. Allura naqsuna ħafna mill-peace li kieku kien ikollna fuqna. Bħala każin bqajna insostnu wkoll it-tagħlim tal-mużika, bnejna youth band, St. Julian's Youth Band, u dan huwa ta' żminijiet u dawn saru kollha bil-fondi li ġew mill-Gvern u ta' għajnuna kbira biex aħna bqajna għaddejjin anki fil-kultura tagħna.